Issa jieda jinsabu inkwetat jalla jixin taħħom mod speċjali minħabba l-impatħazin li jkolla fuqom il-kwota tal-pixxispat. Imma waqt laqa li saret għalihom f'Marsa Xlokk mhux talli ma serħux rasom talli ħarġu nkwetati iktar minn qatt qabel hekk kif ġew mwissija li wara l-pixxispat ikun imiss il-lampuki. Mhux hekk biss iżda s-sajjieda issa qed jistaqsu wkoll fejn huma l-flus li ġew mwiegħda mill-Gvern total ta' 29 miljun euro bejn fondi tal-Unjoni Ewropea u l-Gvern Malti. Affaċċjat dan is-Segretarju Parlamentari Rodrigo Galdes illi wasal siegħa tard u kellu delegazzjoni sħiħa tistennih ħarab milli jwieġeb. Matul il-laqgħa kien affaċċjat mir-rabja tas-sajjieda, tant illi malli ħareġ iddiskriva lil dawk preżenti b'dan il-mod. Ejja hemm nies ikkoloriti li forsi titkellem magħhom b'ton daqsxejn differenti. Kif ikkonferma fil-kummenti tiegħu lil dan l-istazzjoni, is-sitwazzjoni hija sajjieda ma tantx tidher tajba. Rridu nifhmu wkoll jekk inti għandek speċi ta' ħut li qed jiddiżintegra fil-baħar, tittieħu miżuri biex inti ma tħallek xi mut jew inkella jispiċċa jiddiżintegra darba għaldejjem. Iżda minkejja dan il-kliem, is-sajjieda qed jitolbu l-assistenza finanzjarja li kienu mwiegħda wkoll appoġġ mill-Gvern Malti f'dan il-każ, hekk kif spjegawna li ħafna minnhom mhux biss iridu jgħixu l-familja, imma b'mod speċjali żgħażagħ daħlu fid-djun biex jixtru l-bastimenti u l-makkinarju tas-sajt neċessarju.